Antonello Bella jselmilkom jagħtikom merħba l-programm numru 108 mis-sensiela botta u risposta. Illum għandna programm illi nissuġġerilkom ma tkomx għalfejn titilfu lanqas minuta waħda minnu għaliex għandna diversi temi jaħarqu, diversi argumenti interessanti x'niddiskutu matul dis-sija u nofs ġejja, qegħdin live għal daqstant kull min irid jgħid jew jista' jagħmel dan sezzjoni tal-kummenti illi għanna miftuħa għalikom fuq ma din l-stream. Għal daqstant nibdew mill-ewwel billi flimkien ma l-announcer tagħna Jani Karapinet naraw ftit x'inhu ma temi tal-programm botta u risposta għal-lejla. Temi ewlenin għal-programm tal-lejla. Għalhekk jagħti lilkom l-ewwel telfa tal-istaġun. 4 timijiet mifruda f'punt għal Serje A mill-aktar kumbattuta. Inkomplu niddiskutu il-kwistjoni biljetti għall-logħba Malta kontra l-Olanda. Mela, kif qegħdin taraw fl-ewwel parti tal-programm se niddiskutu l-logħba Milan-Napoli, logħba li t-tim ta' Milan rebaħ bl-iskor ta' 2-1 u kif qegħdin taraw fuq l-screens tagħkom fuq il-Facebook Live tagħna għandna 3 min nies illi kollha għandhom burdati differenti ħansejħulhom hekk. Fuq in-naħa t'isfel fuq il-lemin għandna lil Laron Sammut, membru tan-Napoli Club Malta. Mbagħad għandna 2 minn tat-tim tagħna stess tal-Kamra Sportiva, Roberto De Brincat in-naħa t'isfel fuq ix-xellok u llum weċċu għad-dawl fuq in-naħa ta' fuq il-lemin is-Sur Joseph Magri, partitarju ta' Milan apparti li wkoll membru ieħor tat-tim ta' botta u risposta. Nirringrazzjakom tal-lejla u ġobkom tinaqdu magħna. Milan-Napoli, kif qed ngħidu rebħu t-tim tal-Milan bl-iskor ta' 2-1. Roberto, l-ewwel kummenti min-naħa tiegħek b'mod ġenerali fuq il-logħba qabel ma mbagħad nisimgħu wkoll l-ewwel kummenti sew ta' Aaron u sew ta' Joseph. Roberto, fidejk biex tintroduċi s-suġġett. Nsellimlek Antonello, nsellem il-sħabna li dimmana u daw kollha li seguna bħal ta' kull ġimgħa. Jiena naħseb li kienet rebħa meritata għal Milan, fl-ewwel ħaf kienu l-aħjar tim żgur. Ovvjament fit-tieni taqsima kulħadd stenna r-reazzjoni ta' Napoli li waslet u kien hemm l-azzjoni tal-penalti u t-tkeċċija li ovvjament bidlet l-andament tal-logħba. Però minkejja l-Milan pratikament minn dak il-ħin li jiddefendu m'għamlux, u Napoli ovvjament xeħtu pressjoni kbira fuq id-difiża ta' Milan, miċ-Champions tal-Italja ma rnexxilhomx jagħmlu l-gowl ta' draw għalkemm marru viċin permezz ta' Neres biex nkunu onesti, però naħseb li all in all il-Milan kien ħaqhom li jirbħu għal dak li għamlu matul l-ewwel taqsima u fl-istess waqt naħseb li Napoli s'issa mhumiex it-tim li kienu fl-istaġun li għadda, però ovvjament dan iddiskutu aktar dwar u aktar il qudiem. Mela, Aaron, ibda inti, ħanħallu naqra lil Joseph on Tenterhooks. Mela. Ħaġa thank you, Antonello, tal-istadina bħal dejjem pjaċir tendi għal dan il-programm. Ħalek, ma tantx naqbel perfettament ma dak kollu li qal Roberto qabli. One jekkux il-Milan jekkux militarament u jekk in-Napoli dan fl-istess ta' sena l-oħra. Ara, naħseb il-logħba kellha żewġ tuċuħ, bdejna ħażin għaġeb, so it-tim kien mibdul totalment minħabba l-injuries li kien hemm, però mhu skuża, però bdejna ħażin. Però mbagħad, matul anke l-ewwel daqsima iċ-ċansijiet ġew krejati għalkemm kienu pjuttost sparsi bejniethom, però hemm kienu. Fit-tieni ħaf kif hawnhekk naqbel ma' Roberto, ovvjament wara tkeċċija l-logħba nbidlet kompletament, in-Napoli tafaw kollox fuq l-attakk. U n-nuqqas tan-Napoli kien biss li ma skorjajniex u hija ħasra għax naħseb l-ammont tal-okli tellaw kien hemm. Mhux qed ngħid li n-Napoli għamlu xi logħba straordinarja xejn minn dan għax jekk naraw is-sena l-oħra ma labniex xi mod straordinarju, però ċansijiet tagħna hemm kienu. Però il-punt ta' draw ma ġiex. Fuq jekk il-Napoli għadhomx l-istess tim tas-sena l-oħra bl-istess qawwa, ma naħsibx li naqbel onestament. In-Napoli s-sena l-oħra
kellna l-qawwa tagħna, erbaħna l-kampjonat ngħid meritament u dis-sena komplejna nżidu fuq l-iskwadra b'saħħitha li ġa kellna. Issa ovvjament ċertu plejers ġodda iridu jidraw is-sistema tal-coach, iridu jidraw il-kampjonat, il-kampjonat Taljan, so irid iżmin. L-aħħar mill-aħħar, fl-ewwel 5 logħbiet ninsew din il-logħba tal-Milan. In-Napoli rebħu l-lob kollha, sa ġew kif ġew. Ma ninsewx jekk ngħidu ġew kif ġew. Is-sena l-oħra n-Napoli qasna f'kemm il-logħba rebħu gowl wieħed, so il-lob mhuwiex kif jgħidu il-light motive ta' Conte, però rebħ jiġu. Issa naraw, iż-żmien Paris, però jiena xorta waħda nibqa' fiduċjuż fil-qawwa tat-tim u fl-abiltajiet tal-coach biex mhux se jtibiddel ir-rotta ta' logħba waħda mhux tagħmel differenza, però biex narġgħu nibqgħu għaddejjin fuq it-triq tajba tal-lob li għaddejjin. Ma ninsewx konninna ġejjin minn 15 jew 16 logħba bla telfa. So naħseb it says something hux. Joseph. Ma l-ewwel qed insellem isħabi Aaron u Roberto u ovvjament Anton Belmanati il-background tiegħi fuq il-logħba nixtieq pubblikament nerġa' nibgħat il-kondoljanzi lill-coach l-ex coach ta' ħabnu Sparta Stefan Sultana għat-telfa tal-Aziza bintu. Il-kondoljanzi lill-familja kollha. Mela smajt il-Roberto u Aaron u bażikament semmew ħafna punti tajbin, però ovvjament kif qalu tajjeb l-ewwel ħaf Milan bdew on fire ħanejdu hekk iktar minn Napoli tantu hekk illi naħseb tur il-fatt illi anka minkejja l-Milan forsi kienu daqsxejn iktar moral baxx fit-tieni taqsima wara tkeċċija ta' Estupinjan, però rridu ngħidu li Milan ir-logħba ridwa naħseb iktar milli ridwa Napoli għax ovvjament kif qal tajjeb Aaron vera Napoli ħin inkollu bdew ġejjin, però insejna nsemmu punt importanti ħafna. Illi d-difiża ta' Milan kienet konċentrata il-ħin kollu. Però issa kif qal tajjeb Aaron Milan taw l-ewwel telfa' Napoli, da juri li naħseb fis-sajf sar xogħol tajjeb ħafna fejn jitlu it-trasferimenti. Ġifieri inkluż ħanejtek naħseb speċjalment wara li rajna l-bieraħ naħseb statura bħal ta' Modric hija ħaġa li kellhom nieqsa l-Milan fit-tim. Ġifieri għax anke taraħ il-ħin kollu għaddej jikkomunika ma' sħabu morru hemm. Però ħaġa oħra fuq li semma Aaron, iċ-chances ta' Napoli fl-ewwel ħaf. Forsi vera kien hemm fil-kaxxa, però li qed niftakar jien ma naħsibx li Aaron li kien hemm xi chances illi tgħid Napoli setgħu skurja u x'anki se tefgħu barra. U rridu ngħidu ħaġa oħra sabu wkoll il-Manjan preparat anke s-saves illi ġab lejn tmiem il-partita ġifieri overall naqbel ukoll ma' Roberto li kienet rebħa meritata. Ħanitkellem ċar naħseb fuq l-iktar episodju tal-partita. Mela l-ewwel nett il-penalti kien ċar. M'għandniex xi ngħidu. Il-penalti kien ċar. Issa forsi vera kien ċans ta' gowl, però naħseb li l-ewwel tal-penalti u mbagħad ingħatat il-ħamra. Naħseb hemmhekk il-ħamra kienet naqaħarx iżejjed. X'naħseb jiena x'naħseb jien? Ma nafx jekk. Però jista' jkun Joseph, però vera, ir-regoli hemm huma dak kien ċans ta' gowl ġifieri għalhekk kieku ma missux gowl kien ċar. So dak huma regoli sfortunatament u fortunatament jekk tiġi kontrija probabbli kont ngħid l-istess ħaġa. Le, mid-darba ewwel ġifieri il-penalti. Ma dik l-istorja. Le kif jien semmejt ukoll fil-fatt fil-bidu għalkemm kellna ċansijiet l ħaf kienu pjuttost sparsi, so ma kienx hemm dik il-pressjoni tal-logħba tifhem ġifieri Napoli hemm kien innoqqas speċjalment fl-ewwel ħaf. Forsi fit-tieni ħaf il-fatt li tkeċċa il-plejer jaf ġiet kontrina wkoll għax bekk il-Milan ingħalqu kollha ġewwa u ma stajniex nisfruttaw. Ifhimni jekk wara tkeċċi. Aaron rajna qed li aħna rajna l-logħba ġifieri naħseb wara li tkeċċija Milan ma kellhomx naħseb ċans wieħed l-ewwel ħaf. Tantu hekk Milan ittefgħu kollha wara u jekk tara sew l-aħħar kwarta bdew tajru l-ballu lil fuq biex jilagħbu on the safe side ġifieri. U lek se taġġiet kontra Napoli li tkeċċa. Skużi? U għalhekk se taġġiet kontra Napoli li tkeċċa. Rridu ngħidu fattur ieħor. Fuq Bartezak, it-tifel ta' 19 sena ma labx bir-rispett kollu ma' tim bħal huma il-Lecce ma' tim tal-aħħar lab ma' tim in-Napoli ma' wieħed mill-iktar tim superjuri, ġifieri bażikament hemmhekk naħseb il-pressure fuq Pavlovic u Tomori wkoll kompli tiżdied peress li huma iktar bid-difiża tantu hekk Tomori
speċjalment li nkollok għajnek fuq u bedeglu mmarka u mmarkem u ġifieri. Però on the whole biex naħseb l-argumenti huwa li Milan naħseb il-karta ħamra jista' jkun li swietom aħjar għax ovvjament intefgħu iktar konċentrazzjoni biex ovvjament iżommu l-attak tan-Napli. Jiena Joseph, kont se nsemmilek plejer ieħor li fil-filma tiegħi naħseb li kien l-aqwa plejer tal-logħba, Christian Pulisic. Goal assist. Qed ikompli juri kemm hu plejer importanti. Fim nirridu ngħidu biex nkunu biex ngħidu konverta bil-flok tiegħu jgħid ngħid il-verità. Jiġifieri ħanejt ħalli ngħid fuq Pulisic naħseb l-ewwel net naħseb ħasad ukoll id-difisa Napolitana bil-mossa li għamel fl-ewwel gowl, jiġifieri naħseb jekk kulħadd qed jistenna xi ħaġa jiena żgur li ma stennex li ħajkun hemm gowl da daqshekk mini miġġiex naħata x'tantu hekk jiġifieri anke l-mod kif ġera u wkoll uża moħħu xirra li Salamakers dieħel biskol l-ewwel gowl. Però Pulisic kemm ilu mal-Milan ġifieri minn dejjem kien strumentali f'dan huwa t-tielet staġun tiegħu ma' Milan, ġifieri għalija bħalissa naħseb speċjalment fejn jidħol l-attakk huwa l-backbone ta' Milan. Roberto, l-gazzetta tagħtu vot minja lill-Amerikan. Taqbel miegħu? Nitolbok tixel il-mikrofonu, Roberto. Naqbel mal-vot għax kien l-iktar plejer ta' Milan li għamel ħsara fl-ewwel taqsima. Biex niċċara ftit għal dak li qed jiena mhux qed ngħid li Napoli qed ninżien Aron. Però l-bieraħ diret ċara. Kellek plejer is-staġun li għadda li kien ovvjament l-MVP tal-kampjonat McTominay, daħabba l-akkwista De Bruyne kellu jbiddel il-pożizzjoni tiegħu fil-ground. U b'dil mossa naqqas Conte mill-valvu li beda jagħti dan il-plejer. Jien pereżempju l-bieraħ ma qbilx miegħu b'raġel iżjed jaqla lil De Bruyne u l-McTominay, right? Biex daħħal players li apparti Neres ma mamlu xejn. Lukka naqbel miegħek. Laqqas der dal-plejer jiġifieri jien tieħux għalija, però jien għalija dal-plejer huwa highly overrated. Right? Għax plejer b'raġel iżjed. Le, Lukka. Lukka l-attakkant, eżatt. B'raġel iżjed, right? U laqqas tidher fil-logħba kamon jiġifieri anke Danis ħajoqgħod jgħid li huwa t-tielet jew ir-raba' l-aħjar attakkant li hemm fil-kampjonat tal-ħafna euforiżmu u kulħadd jaħseb li hu xi superstar kull rispett. Jiġifieri jiena naħseb huwa kollu però li fil-vojt. Però jiena rrid infisser huwa li n-Napli s-sena l-oħra ħolqu maċin li ħadmet mhux perfett imma ħadmet eċċellenti. Dis-sena issa saru ħafna akkwisti. Jiena fl-opinjoni tiegħi forsi ma kienx hemm bżonnhom kollha. U l-bilanċ li kien hemm l-istaġun li għadda naqas. Alright, jiena pereżempju ma sax nifhem il-Conte. Jilgħab bil-4-1-4-1 li tiġi 43. Fil-fatt kont nista' xi fuq Roberto. U jilgħab il-McTominay winger. Meta da mhuwiex winger. Eżatt. Kull rispett. Alright, jekk irid jieħu l-aħjar Conte, sejna mhux qed ngħid hekk għax l-aħjar minn Conte, da laqas naqfillu l-lasta żarbun jiġifieri biex ħadd ma jinterpretani ħażin u għandi ammirazzjoni kbira leh. Però kieku Conte jrid jieħu l-aħjar mill-plejers li għandu, l-aħjar formation li jista' jilgħab bija hija l-4-2-3-1. Għax ikollu lill-Angussa u l-McTominay holding midfielders bl-Skoċċiż ikollu l-fakultà li jattakka wkoll. U jkollu żewġ wingers ma' De Bruyne u l-attakkant. U De Bruyne iteħ free roll. Alright, però l-bieraħ li inti qiegħed wieħed minn taħt f'konfront dirett u taqla l-iktar żewġ players li forsi setgħu jagħmlu d-differenza. Ma fimtix dis-sostituzzjonijiet jien ta' Conte l-bieraħ, onestament, jiena b'kull rispett, ball player ma' ball player, inħalli l-De Bruyne u naqla l-Lobotka. Mhux inħalli l-Lobotka fil-ground, orajt u naqla l-De Bruyne u tiġà għamil trikki, tiġà anke Conte beda jitfal botti fil-konferenza stampa, meta qalu li De Bruyne is-supervja għax qalaw, da ma ninsewx. Qalaw f'nofs il-ġimgħa ma' City. Għax tkeċċa Di Lorenzo. Reġa' qalaw il-bieraħ u oħra. Pereżempju Di Lorenzo. Dal-istaġun tieħux għalija, però qiegħed veru out of form, Qiegħed veru out of form. Kemm man Napli u kemm man Nazzjonal.
Ġifi xi ħaġa ħażina hemm. Mela, Aaron, ħan isma' tiegħek. Fuq diversi Ara, argumenti. il-bieraħ veru li għal De Bruyne dak il-ħin kien ħażin. Però ninsub fl-ewwel ħaf De Bruyne ma tax pass wieħed sura da. Ma tax pass wieħed sura fl-ewwel ħaf. U jiena kont sorpriż li ma qalawx fil-halftime. U mbagħad li ħalli hemm vera, braġel iktar se taħalli, forsi dak kien żball. Però bħalissa De Bruyne għal kien skorja 3 goals u samna l-leġim man Napli, għax il-fatt li nrabbi fl-oglu tan Napli ġejjeġ grandjuża, s'issa mhux qed jagħti xi kontribut straordinarju ta' barra minna u sewwa, ġifieri huwa minnu hekk Conte kellu jbiddel l-istrateġija, it-tattika tat-tim biex ikollu jamalgama il-talent ta' De Bruyne ma' McTominay, so xi ħaġa kellha ssir u di l-4-1-4-1 kienet it-tattika biex forsi jipprova jamalgama kollox. Il-numru ta' players li nxtraw dis-sena nxtraw ban wieħed uniku dak ta' Champions League. So aħna bli konna kellna skwadra waħda li żgur ma kienx tiflaħ kompetizzjoni oħrajn is-sena l-oħra. Għall-inqas din is-sena ġew numru ta' players oħrajn. Li bekk jagħtu solji fil dak il-players oħrajn. U players ta' kwalità insemmu li l-bieraħ daħal Noah Lang, nazzjonal Andiż, il-David Neres, daħal Elmas u ma ninsewx li kien Spinazzola barra, Olivera, Ramani, Buongiorno. So l-iskwadra mbniet dak lan. Issa tajli ħadarba Champions League, għasbis nxommu għana il-lek jiena, pero l-qasra jatem tipprova tasal l-iktar possibli. Il-biraħ ġiet kif ġiet il-loba seta ħareġ De Bruyne daħal Elmas kif daħal u seta skorja l-ballun għajdu Conte kemmu bravu. Seta baqa De Bruyne kull skorja wara kulħadd u bravu. Ejja li imbagħad De Bruyne kellu naqata trakki. Ma Conte naħseb jiena żewġ naħat ta' evitawha. Wan li De Bruyne jagħmel dik ir-reazzjoni ta' dik il-kwalità u ta' dik l-esperjenza naħseb jafhom ċerti sitwazzjoni ma kellux jgħidhom. U Conte nafu x'coachu li dana tipo mhux se joqgħodlok għall-botti. Fil-fatt qallu jekk jekk ma kienx riżultat ħatta kontra l-persuna żbaljata. So tipo isma' hawnhekk jien immexxi. Dik is-sitwazzjoni. Mela, fil-rigward ta' McTominay u De Bruyne. Antonello, kemm ngħid kumment żgħir biss. Alright, kompli Joseph. Fuq dal-episodju li qed insemmu. Onestament, fuq dal-episodju li qed insemmu rigward ta' Conte u De Bruyne, jiena ħanejt l-opinjoni tiegħi. Jiena ġifieri futbollat. Normalment, meta wara telfa, il-coach ma jmurx laqqas biss jagħti l-opinjoni. Normalment kien jgħid isma' wara l-logħba kulħadd imur l-għada għat-training jgħidlek eżempju isma' inti x'ġara, eżempju tgħidlu jiena kont defensur bdejt ninqabad waħdi wara ma' tlieta. Ġifieri onestament naħseb jiena wara l-bieraħ wara dak il-kumment speċjalment li qal Conte fuq De Bruyne li qal nispera li jagħmel in-nervi għax klifna għax jekk is-supervja miegħi sab il-persuna l-ħażina. Naħseb hemmhekk qed turi li wkoll hemm ċertu pressure fid-dressing room, ġifieri naħseb jiena Conte hemmhekk iktar kompli jagħmel arja tqila ġo dressing room, ġifieri Aaron opinjoni tiegħi personali naħseb dak seta' evita li dak il-kumment. Mela, ħanibdew naraw xi ftit messaġġi illi għandna, ovvjament messaġġi li għandhom x'jaqsmu mas-suġġett li qed nitkellmu. Dylan Tedesco, proset tal-programm, Janika, awguri, programm sabiħ ħafna. Franz Farrugia qed jgħidilna wkoll forza Milan fil-waqt li Mark Xkembri qed jistaqsi domanda fuq il-Juventus. Biss fuq il-Juventus se nkunu qed nitkellmu iktar il-ġimgħa d-dieħla meta nkunu qed niddiskutu Milan-Juventus Mark. Li kont se nsaqsi lilek, Aaron, li minn klimek se kont kritiku ħafna mill fuq il-logħba ta' De Bruyne. Biss minna ħalora il-gazzetta tagħtu vot ta' 6.5 u il-vot ta' 5.5 għal McTominay. X'inhu l-kummenti tiegħek fuq daw il-voti? Il-voti jista' jkunu tajbin, jista' jkun le, jkunu pjuttost soġġettivi, però jien naħseb kulħadd raf fl-ewwel ħaf. De Bruyne ma kienx plejer straordinarju, però l-input tiegħu wieħed dejjem hemm ikun fit-tieni ħaf beda jirpilja naqra meta konna plejer iktar. So right, McTominay għadu palissa
anke sforz kif qal Roberto il-tibdil fit-tattika fil-formazzjoni mhux qed ikun s'issa il-plejer tas-sena l-oħra. Però nixtieq nfakkar li fil-bidu tas-sena l-oħra tal-istaġun li għadda McTominay ukoll ma kienx beda xi mod straordinarju, jiġifieri McTominay li brilla kien fit-tieni parti tal-kampjonat. Jew mbagħad kien deċiżiv għar-ref tal-kampjonat. Jiena naqbel ma' Joseph kif semmejt qabel li Conte kellu jevita paroli bħal dak, diskors bħal dak, però Conte nafu il-kol ta' coachu. Da, kulħadd jiftakar u inti forsi tiftakar iktar minni Antonello da, qudiem Lautaro, qudiem kulħadd hemm jgħidu fenomeno, mhux fenomeno fil-ground. So, da nafu l-kol kif inhu. Jiena però ma ngħid xejn, da san l-oħra rebbaħna lik mod sorpriża l-aħħar, so naħseb xi ħaġa tajba dar-raġel jaf jagħmel u rebaħ 5 kampjonati. So għandu d-difetti tiegħu, però fl-aħħar mill-aħħar naħseb jiena li għajtu kif taqbad tajt ninżawlu l-kappell u ħallew. Iċ-challenge ta' Conte jibda issa, għax l-ewwel season Conte dejjem ikun tajjeb kullimkien. Mit-tieni season lem mbagħad tibda jeħroġ il-karattru veru tiegħu, jiġifieri. Infatti Roberto, Omar Bringat qed jgħidilna wkoll issa Napoli qed tilab kull 3 ijiem u qed naraw id-differenza. Mentri l-Milan bloba fil-ġimgħa jistgħu jieħdu vantaġġ kbir fil-kampjonat. Volnieri jinfakru. La dubju. Naħseb il-Milan għandhom the perfect mix palissa u huma l-istess bħal Napoli l-istaġun li għadda. Ġew minn staġun diżastruż, ma għaddewx għat-tazzi, għamlu ċertu tibdil fil-skwadra u ġabu coach rebbieħ Allegri. L-istess eżatt bħal Napoli sena l-oħra. So naraw it-tmiem ikunx l-istess. Mela Roberto ħaġa oħra. Joseph, ħajtkellem Roberto x'interrompejt u mbagħad tista' tkompli int warajh. Roberto. Bażikament li kont se ngħid jien li Conte kull fejn kien da mat-tieni season jibdew is-sajjetti u jibdew trikki u mbagħad ħafna pressure u ħafna paroli fil-medja, ġifieri ma ninsewx li da kulħadd kien taħt ċert li ħajmur mal-Juventus. Rajt, u mbagħad għax kellu laqgħa ma' De Laurentiis u għedu li ħajhom fuq il-flus fit-transfer market deċida li jibqa' hemm. Good luck to him. Rajt, però ovvjament il-pressure fuq qiegħda. Is-sena l-oħra seta' jikkoachja Napoli bla pressure għax ħadd ma stenna lil Napoli ħajrbu l-kampjonat. Rajt, dis-sena huma champions, nefqu balla flus fit-transfer market, ġabulu l-players li xtaq, jiġri issa l-pressure kollha fuqu. Alright? U kif qal ġifieri Joseph, ma tmurx tgħid dak id-diskors fuq l-istar player tiegħek ġiħid bambin. Alright, jiena lija dak kollu paroli fil-vojt, jgħidu min jgħidu ta' ġifieri kemm bħala coaches u kemm bħala players, dawn affarijiet li jiġu settiljati fid-dressing room behind closed doors. Roberto, dik kien erġa' tas-sena l-oħra Fonseca ma lew. U kulħadd jaf Fonseca kif spiċċa li f'Jannar spiċċa minn coach. Ġifieri kemm ngħid ġifieri ma nafx hekk hux qed naġġel jew le, però jiena kif qed tajjeb inti Roberto, knowing il-ħissu ta' Conte, mhux ħankun sorpriż jekk dal-istaġun ma jispiċċax man Napoli. Mhux ħankun sorpriż. Jien għandi dubji tiegħi, ġifieri, u jekk jispiċċaħ ngħidlek li ma jkomplix hemm, ġifieri naħseb dan jkun l-aħħar staġun tiegħu man Napoli. Però jien mhux qed tarawni, però qed nagħmel ċertu mossi minn taħt, okej? Le, però ġifieri il-coaches u l-players jridu jgħodu attenti x'jgħidu. Pereżempju, ħanaqleb tikka żgħira mis-suġġett. Tudor li jekk għallar nitkellmu fuq il-ġimgħa d-dieħla u l-bnalla mhux nitkellmu llum għax kieku għandi poeżija kbira xi ngħid fuqu. Da qabel il-logħba mal-Atalanta semma li Cambiaso huwa plejer li jista' jilgħab ma' timijiet kbar bħal Liverpool, Manchester City, Arsenal, mill-ewwel li kritikaw qalu Juventus għalik mhumiex tinkbi. Alright, da sempliċement frażi. Qal, alright, jiġi toqgħod attent, però jiena ħalli ma nħux ħafna ħin. Għas-support issa Napoli. Conte issa ħajoħroġ il-veru karattru tiegħu. Alright? L-ewwel staġun kien bla pressure, bla ebda ħadd ma stenna li ħajċċellinġew għalik. Bla Ewropa, rebħu l-lik, alright tajjeb, ġihom kollox tajjeb biex inkunu nedna kollox. Alright, jiġifieri
kien hemm minn paxxihom għax waqqa l-punti ma' xejn, jiġifieri kollox ma kollox. Rajt, issa tittara kemm Conte huwa veru kapaċi jħendilja l-pressure u jżomm id-dressing room maquda. Bliqal il-bieraħ diġà hemm l-ewwel xaq. Issa naraw il-Vażum jekk jkomplix jixxaqqa iżjed. Għandek xi risposta Ron qabel ma mmorru l-item li jmiss? ġa tajt il-risposta ma l-outlook ta' sħabi għawek u għana daqxej negativ iżżejjed, jina forsi biased u għedajt għax insomma ma' Napoli, pero ma naħsibx li jem dak l-inkwiet. Aron, aħna mux. Le, ma naqbel jekk kienux dan. Ewwel jkun negativ. Ismana, Aron, qegħdin jiena u anke sieħb Roberto qegħdin nitkellmu dwar episodju li bażikament ġara fajnejn id-dinja kollha għax di Conte qala fuq hekk. Jiena onestament. Jiena tilkom. Jiena onestament. Ma naqbilx li kellu dak id-diskors, però din għajdu li minna. First of all, dik kienet logħba għal konfront dirett tal-ewwel post. U t-tieni ħaġa meta inti ikollok il-press maħruqin, ma tmux bil-ispek kollu kif qal tajjeb Roberto, titkellem fuq wieħed mill-istilella għandek finqas minn sija wara l-logħba? Aron, jiena li qed nagħmel referenza li huwa history normalment repeats itself. U Conte għandu l-fama li mit-tieni staġun tiegħu mal-klabb li jkun hemmhekk jibdew il-problemi. Alright, ġifieri Conte huwa bniedem outspoken, rasu sħuna, kif ngħidu bil-Malti, biżżejjed wieħed jiftakar pereżempju x'għamel ma' Tottenham, kemm kien għajjarhom il-plejers u spiċċaw mbagħad kellhom ikeċċuh għax ovvjament id-dressing room ma rriditux. Ġifieri Conte issa tittara kemm ħajkun utli għax issa ħajbdew il-problemi. L-istorja tiegħu, il-karra tiegħu ta' coach hekk kienet dejjem mat-tieni staġun. Forsi mal-Juventus ma kellux dawk it-tip ta' problemi. Għax anke mal-Inter wara l-ewwel staġun kien diġà bej ħaltejn ikompli jew le, u veru Antonello. Imma l-Inter storja oħra, l-Inter kien hemm il-problema perenni ta' transfer market illi prattikament ilha mill-2009 ma nixtieqx. Right, imma ġifieri jien niftakar li meta spiċċa l-ewwel staġun mal-Inter meta l-Juventus kienu rebħu l-lig b'Sarri, kien hemm diġà laqa mal-Inter u kien hemm ħafna xnijat li kien se jirriżenja u mbagħad taw xi assigurazzjonijiet fuq transfer market. Issa dis-sena ma jistax iġib skuża li pereżempju imur jiekol f'restorant ta' 100 euro €10 kif kien jgħid mal-Juventus għax issa De Laurentiis jixtralu li rid. Ġvissa l-ballum sa' ħajjat. Issa naraw kemm hu kapaċi jifhendilja l-iskwadra li għandu a dispożizzjoni tiegħu. U ovvjament il-pressure li ħajkollu. Mela, għax il-ħin wasal il-ħin qed jaħrab u fadlina biss ftit ħin. Mela, ħana tuna ħarsa lejn il-klassifika tas-Serje A fit-tmiem il-5 ġurnata, din hija l-klassifika meħuda qabel il-logħba Genova Lazio li hemm bħalissa. U kif qed naraw sinjuri, għandna 4 timijiet f'punt. Milan, Napoli, Roma u Juventus. L-Inter qiegħda b'9 ma' Atalanta u Cremonese, għandek il-Como b'8, Bologna, Cagliari u Udinese 7, Sassuolo u issa Lazio 6, Parma 5, Torino 4 u t-timijiet l-oħra niżlin. Taħsbu li għandna nistennew dan il-bilanċ sal-aħħar tal-kampjonat dis-sena? Aron, tibda inti, Joseph u Roberto Warek. Jaff li jkun hemm dan il-bilanċ il-basejja sal-aħħar. Kif semmejna Napoli għandhom bis-sena għandhom il-letit pressure li jgħabu fil-kompetizzjoni Ewropej, so da jaf inaqqas tipo let's say il-rilassament li jaf ikun hemm li ħadd ieħor jaf ma jkollux. Il-Milan qegħdin fl-istess pożizzjoni tan-Napoli tas-sena l-oħra, ir-Roma jidhru li bdew b'mod ngħidu sorpriż li Gasperini forsi adatta ruħu daqshekk malajr qegħdin hemm diġà. U l-Inter ovvjament qegħdin hemm ma tistax għandhom jixtieq maqtuwan il-barra, l-Inter għandhom skwadra meraviljuża wkoll. So jekk dawn l-4 timijiet speċjalment għad ninsa il-Juventus wkoll għandhom skwadra tajba immens. So da jaf li nibqgħu sejrin hekk sal-aħħar. Mbagħad da jiddependi episodji, skontri diretti,
li forsi jitfa' ġiex punti lem, ġiex punti law u jibdew jinqataw wieħedhom it-timijiet. Però issa l-affarijiet jidher li huma bilanċjat. Issa naraw iż-żmien itina parir. Mela, Joseph Roberto? Mela, l-ewwel nett jiena ħaġa ħanejt fuq din tal-klassifika. Naqbel ferma li qal Aron ġifieri, però rridu ngħidu li għadu kmieni biex tgħid ġifieri vera kif qal forsi fil-qed nara fil-kummenti ta' wieħed Klomar Brinkat illi mill-lider huwa interist illi qed jgħid illi Milan għandhom jisqa' forsi għandhom vantaġġ żgħir fil-kampjonat, però trid tara ħaġa oħra. Issa nhar il-ħadd imisna l-konfront dirett kontra l-ħabib tagħna Roberto kontra l-Juventus. Diġà għandna l-estupinjan sosfis u tomori dubjus, ġifieri mhux billi għandek logħba tara jista' jkun li Milan l-ħadd ibgħatu l-konsekwenza tal-li ġara l-bieraħ. Ġifieri jista' jkun vantaġġ u jista' jkun li leh, però rigward il-kampjonat jidher li t-timijiet fis-sajf it-timijiet kollha għamlu l-akkwisti tajbin tagħhom, għadu kmienu wis wieħed biex jista' jgħid, però jidher li forsi naraw kampjonat interessanti kif kien is-sena l-oħra bejn Napoli u Inter. Jiena ħaġa ħanejt, ħaġa li nixtieq ngħid biex nagħlaq nerġa' mmur fuq il-logħba, anzi ħanitkellem fuq mod speċifiku fuq Allegri. Jiena kont kontra illi jerġa' jiġi bħala coach, però jidher però s'issa jidher illi he proved me wrong. S'issa. Issa x'ħajjiġi l-qudiem. Forsi vera ħanejdu jekk għadu kmieni, però l-bieraħ man-Napli naħseb ma tim b'saħħtu bħal Napli, naħseb kien l-ewwel test tiegħu u s'issa jidher li minn dak it-test għadda. Issa nittamaw illi din il-grinta nużawha nhar ħadd li ġej ġo Turin. Roberto? Jiena naħseb li dat tip ta' bilanċ ħanibqgħu naraw sal-miliet u mbagħad minn Jannar ikun hemm żewġ timijiet li ovvjament jaħarbu u jiġġieldu għar-reb tal-kampjonat. Min ħajkunu mhux ħanazzarda ngħid għax għadu kmieni għalkemm għandi l-opinjoni tiegħi, nemmen li wieħed minnhom ikun il-Milan, it-tim ieħor naraw min jista' jkun, però naħseb li jiena li kelli nagħżel 4 timijiet min ħajġġieled għal-lig. Nagħżel Milan, Napoli, Inter u Roma. Dawk l-4 timijiet. Anqas issa dawk jidhru li l-iktar li jistgħu jiċċelenġew għall-kampjonat. Roberto, vera forsi Juventus nhar is-sibt ma kellhomx partita, però għamlu l-akkwisti jista' jkun li jkunu hemm ukoll ġifieri. Joseph, ħanajdlek li Juventus għandhom skwadra tajba, però sfortunatament jew m'għandniex coach, jew nkella għandna coach li huwa rasu ġo r-ramel. All right? Għax ma tistax tibqa' tilab sistema li mhux qed trendi u twebbes rasek u tibqa' tilab biha. Kull rispett. Coach tajjeb, jiena kont hekk nammirah u anke Allegri sa ċertu punt, coach tajjeb jadatta l-formazzjoni skont il-karatteristiċi tal-plejers. Mhux bil-kontra, il-plejers jaddattaw għas-sistema li jrid il-coach. Alright, u Tudor di ma jiġifimha, Tudor tibqa' jinsistila b'3-4-1, dejjem jibbaża fuq li xi ħadd jivvinta xi gowl u l-bqija. Jien ma nistax nifhem għalfejn ma jilabx il-Jonathan David. No, għax ma jilabx il-Jonathan David, kemm hemm mistoqsijiet oħrajn x'jista' jagħmel. Ġifieri, ma insomma, jiena tal-opinjoni li Tudor u di kontetta jien meta kien hemm Tiago Motta u kontett isma' aħjar iġibu l-Tudor sa tmiem l-istaġun u mbagħad jibdew b'coach ieħor. Tudor mhuwiex coach ta' dal-livell. Kull rispett. Tudor coach tajjeb ma' tim żgħir bla pressjoni u jilab lob tajjeb. Però sa l-oħra kont tridtu coach Roberto inti, x'kun saqsejtek tgħid Tudor. Jiena ridtu sal-aħħar tal-istaġun biex jaqlana minn Motta mhux biex inkomplu bih matul dal-istaġun. Kull rispett jiġifieri, rajt. Daħal mal-ewwel erba' wkoll is-sena oħra ġifieri. Daħal mal-ewwel erba', ma issa challenge biex jidħol mal-ewwel erba' dal-istaġun. Rajt, u bis-sistema kif qed jilgħab anke tara l-kummentarju ta' ġurnalisti ġifieri mhux jien li ma jafni ħadd. Ġurnalisti rinomati Taljani kollha jgħidulek konfużjoni Juventus, konfużjoni mhux ovvja. Mela logħba jilgħab il-ċikku. M'hemmx kontinwazzjoni. Mela, wasalna biex nispiċċaw din l-ewwel parti tal-programm. Aron, fil-qosor ħafna Napoli Club Malta l-aħħar aħbarijiet ħalli nkun stumor wara reklami.
Il-Kumitat palissa għaddej b'investimenti kbar fil-sede tagħna il-Mostra toqgħod inkomplu nkabru nsebħu sede biex nagħmlu aqwa għall-membri tagħna u anki għall-barrerin li jiġu jżuruna. Il-kampanja ta' tesserament għaddejja ġmiela, nista' ngħid li n-numru ta' membri qatt jiżdiedu bil-kbir u xi ħaġa sabiħa qed naraw ġenerazzjoni ġdida ta' tifożi Napoletani, mhux dawk tal-età tiegħi li Maradona. Le, daw huma tifożi ġodda li hija ġenerazzjoni ta' supporters Napoletani li ma konniex qed naraw qabel. So hawnhekk nista' ninżal kappella sħabi tal-kumitat li qed jagħmlu xogħol il-kbir biex bekk aħna jkollna l-aqwa post u biex inkunu nistgħu ngawdu Mela, grazzi Joseph, grazzi Roberto u grazzi Aaron tal-interventi tagħkom matul il-programm tal-lejla. Ibqgħu magħna il għaliex wara dan il-blok ta' reklami se niddiskutu l-kustjoni Malta-Olanda ma' panel mill-aktar interessanti. Ibqgħu magħna dal-waqt inkunu magħkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com, dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa ser nkunu niddiskutu l-aħħar fatti marbuta mal-logħba Malta-Olanda, logħba ta' kwalifikazzjoni għall-WEF għall-FIFA tazza tad-dinja 26 li ser ikollna nhar id-9 ta' Ottubru li ġej u kif qegħdin taraw illum l-ewwel għandna l-Karl Parnis li huwa membru tat-tim tal-Kamra Sportiva, kif ukoll għandna lil ħadd ħlief Louis Agius li huwa l-fundatur ta' Southend Core u l-Viċi President tal-Malta Football Association Dr. Matthew Paris illi nirringrazzjahom tal-lejla oġobhom jinaqdu magħna biex niddiskutu ftit l-aħħar fatti marbuta ma' Malta-Olanda. Nfakrukom ukoll illi qegħdin live u kull min jixtieq jintervjeni f'dan il-programm jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom. Mela, ħalli nibdew mill-ewwel fuq il-pjatto forte anke minħabba l-fatt illi Dr. Paris ma tantx jista' idum magħna, mela kif kulħadd jaf. Ftit ta' żmien ilu ħarġu l-prezzijiet tal-biljetti tal-logħba Malta-Olanda u bl-għajnuna tal-grafika se nkunu qed intukom il-prezzijiet oriġinali li kienu ħarġu li huma €100 għal West Sea, €50 għat-tfal, €75 il-Millennium u €40 is-South Stand. Dawk huma l-prezzijiet il-prezzijiet il-normali għal-kbar. Mela, Dr. Paris, l-ewwel nett nirringrazzjak tal-li oġbok tingħaqad magħna. Inevitabli nsaqsik id-domanda li ħafna staqsew u ħafna kritikaw kon fuqha. X'wassal biex l-assoċjazzjoni toħroġ daw il-prezzijiet għal din il-logħba qabel ma nisimgħu il-Louis u l-Karl jgħidu tagħhom ukoll. Dolċen, sollumna Campanello, sollum il-Kristjani, Louis, Karl Panakis, sollum il-koll, unsellem il-kull min qiegħed jismara dan il-podcast. Naħseb li qabel nitħattu dwar il-prezzijiet irrid ngħid nagħmel parentesi żgħira x'naħseb li huwa kruċjali fundamentali. Il-Malta Football Association prattikament tissussidja kull partita li tintlab domestikament. U rrid nagħmel din il-parentesi għaliex ħafna jaħsbu li l-MFA hija insensittiva għal dawk li huma l-post marbuta mal-miżat li jridu jitħallsu biex wieħed jattendi biex jara l-futbol. Ir-realtà hija tutt'altro, ir-realtà hija li l-MFA tinvesti ħanużu dik il-kelma fil-Kampjonat Premier, tinvesti f'dak li huwa l-Kampjonat Challenge League, tinvesti f'dak li huwa l-Kampjonat National Amateur League, imma mhux biss tinvesti f'dawk li huma l-kompetizzjonijiet tal-UFA, tinvesti f'dawk li huma l-kompetizzjonijiet f'Għawdex, u meta ngħid tinvesti fisser li tissussidja kull ticket ta' kull persuna li attendi għall-istadium. U naħseb li in-nuqqas tagħna prinċipali huwa li noqsu milli nwasslu dan il-messaġġ ta' kuljum u nfakru kemm l-MFA hija mhux insensittiva ma totalment bil-kontra, li l-MFA hija sensittiva għal dan il-fatt għax kieku ma jsirux dan it-tip ta' investimenti, dan it-tip ta' investimenti, dawn it-tip ta' sussidji, allura l-prezzijiet li jitħallsu ta' kull ġimgħa ikunu ferm ikbar minn dan. Però rrid ngħid ukoll illi il-prezzijiet li inti għamil taċċenna lihom ma naħsibx li din jagħti l-istampa ċara ta' dak li effettivament fil-verità ħareġ. Għaliex ħaġa skont kif tħares liha, mhux hekk Antonello, tista' tħares lejn tazza nofsa mumija jew tista' tħares lejn tazza nofsa volta. Lejn l-istess tazza tkun tħares fil-verità. Però ejja nħarsu lejn fil-verità il-prezzijiet kif ħarġu. U l-prezzijiet inizjalment ħarġu billi iva kien hemm dawk l-40, il-45 u l-100 li semma jkunti, però kien hemm ukoll l-aspett marbuta man-nursery, kien hemm l-aspett marbuta mat-tieni partita, illi għaliex dan il-window ma nix se nilagħbu biss kontra l-Olanda ma se nilagħbu kontra l-Bosnija u allura tagħna skont ta' 50% fuq it-tieni partita li se tintlab. Imma tajna wkoll prezz sussidjati lil dawk li ta' kuljum fil-grounds tagħna, fil-pitches tagħna jkunu qegħdin jagħmlu x-xogħol tagħhom, id-dover tagħhom. U allura qed nitkellem dwar il-member clubs, qed nitkellem ukoll dwar il-member associations. Għax fil-verità huma dawk illi ta' kuljum iħabtu wiċċhom mar-realtà diffiċli qed jkun seħel għal dawk li huma l-games tagħna. U allura l-istrateġija tal-assoċjazzjoni kienet li tippremja
dik li hija l-lealtà li tippremja l-bżulija li tippremja lil kull min prattikament ikun qiegħed jgħinu jassista. Rajna wkoll li u hawnhekk irrid insellem lis-Southend4 għaliex rajt kummenti li ma naħsibx li huma xierqa fil-konfront ta' min imexxi lis-Southend4, ta' min jaħdem fis-Southend4. Jiena kelli l-pjaċir, kelli l-unur, kelli l-opportunità li 18 sena ilu ma' Lewis naħdem viċin tagħhom, mhux żgur naħdem daqs Lewis biex tafejf jaħrok li jekk nipprova nirkeb xi karru li ma jispettanix, però naf kemm dawn in-nies jaħdmu. Il-punt li qed nipprova nagħmel huwa kemm dawn in-nies jaħdmu. Allura kien l-obbligu tagħna li nidħlu memorandum and understanding ma' dawn in-nies sabiex aħna nkunu nistgħu ninċentivawhom u ma ninċentivawhomx biss billi intuhom l-assistenza biex ikunu jistgħu jiġu u jaqdu d-dover tagħhom għax mhux jiena taw dik il-xejn ta' dawn ikunu qegħdin, dawn ikunu qegħdin jiġu hemmhekk biex jippruvaw iqajmu atmosfera u jikkreaw atmosfera għal kull min ikun qed jattendu. Imma l-MFA wkoll tagħmel sħubija magħhom sabiex tkun tista' tħallsulhom dak li hija l-koreografija. Però anka fl-isfond ta' dana kollu u fl-isfond ta' dak kollu kien qed jiġri, jiena rajt jiena u l-kollegi tiegħi rajna illi kien hemm minħassu urtat partikolarment mhux minħabba il-face value tal-valur tat-ticket per se, imma meta tipprova taqqad flimkien li ser tiġi familja s-saħħa tal-argument, żewġ adulti u żewġ titfal, adult u 3 titfal, jew inkella xi konfigurazzjoni oħra differenti għal dak li konna qegħdin ngħidu, il-prezzijiet jistgħu ma jkunux abbordabbli. U allura fl-isfond ta' dana kollu ħassejna li għandna nieħdu deċiżjoni ulterjuri u allura ħadd ma jista' jargumenta li l-MFA arroganti, tutt'altro anzi l-MFA samat indirizzat is-sitwazzjoni u jiena ħadd pjaċir ukoll rajt il-kummenti li ħristu intom il-biera fejn għattu li l-qajtu f'sodisfazzjon din il-miżura li ħadet l-MFA u kreat dak li huwa family ticket. L-MFA qatt ma kienet Mr. Cruz żgur sakemm nkunu qegħdin nimexxu aħna arroganti, l-MFA dejjem qed hemmhekk biex tagħti servizz, l-MFA qed hemmhekk biex tilqa' kemm jista' jkun nies li jiġu fih dan, l-MFA qed hemmhekk biex ovvjament tibdu trattinijiet nazzjonali. Però mbagħad irrid ngħid għaliex ir-realtà ħadd ma jista' ukoll ma jħallus liha. Illi meta jibdew isiru tqabbiliet ma x'kien isir sena 3, 4, 10 snin ilu, wieħed ma jridx jinsa li hemm l-aspett ta' inflazzjoni meta l-pulizija pereżempju iżidu il-fees tagħhom, ħafna drabi il-kummenti jkunu proset għax ħaqhom, però xi ħadd inti għamel tajjeb għalihom. Meta inti għandek il-kola u allura żżid dawk li huma s-salari, kulħadd jieħu pjaċir li jieħu żieda f'salarju, però xi ħadd irid jagħmel tajjeb għalihom ukoll. Barra minn Malta, prinċipalment, il-flejjes tal-assoċjazzjonijiet jew il-flejjes tal-klabs joriġinaw minn żewġ oqsma, minn dawk li huma TV rights, minn dawk li huma l-gate money. Inti mhux bħali iżżomm inti żomm mal-intom, jiena grazzi tal-lanġel mal-mina. Il-modell kummerċjali finanzjarju tagħhom fuq xi x'inhu huwa bbażat. Fuq gates illi jkollhom kull ġimgħa. Ejja nkunu onesti, ejja nagħmlu diskussjoni sana, ejja l-darba flok noqogħdu nużaw is-social media biex ngħidu dak kull ieħor. Esprimi l-opinjoni kemm trid, mela le, kulħadd għandu dritt li esprimi l-opinjoni, però li nużaw is-social media biex ngħidu mingħajr ma jkollna l-arfin tas-cirkostanzi. Dawn il-pajjiżi, dawn il-klabs, il-modell finanzjarju kont qed ngħid huwa bbażat fuq il-gate money. Il-gate money li għandha l-assoċjazzjoni, il-gate money li għandhom il-klabs tagħna, kulħadd jaf x'inhuma, kulħadd jaf x'inhuma. Ġiet partita waħda u tiġik partita waħda darba kull sentejn fil-kastani. Li inti tista' minna timmonetizza u timmonetizza mhux biex il-flus xi ħadd minna jħodhom id-dar, ejja nkunu onesti. Dawn il-flus finalment jiġu investiti fin-nurseries tagħna, jiġu investiti fil-pitches tagħna, jiġu investiti fil-klabs tagħna, dawk is-sussidi li bdejt insemmi minn x'imkien Antonello jridu jiġu. U meta ngħid minn x'imkien iridu jiġu għaliex b'xi mod aħna rridu nibbilanċaw bejn it-tful u l-ħruġ. It-tful u l-ħruġ huwa tful li ġej kultant minn gate money, meta ngħid kultant darba kull sentejn. Sentejn ilu kellna l-okkażjoni li nagħmlu żewġ partiti kbar fl-istess kompetizzjoni. U allura min qed jagħmel it-tqabbilha bejn x'ġara sentejn ilu
sentejn ilu il-kost ta' dik il-kompetizzjoni ġew ammortizzati fuq żewġ partiti kbar. Hawnhekk qed titkellem fuq partita waħda. Fuq partita waħda illi meta tajt fixture bħal din, ewwel ħaġa kulħadd jitkellem dwar l-introjtu, tajjeb li titkellem dwar l-introjtu, ħadd ma jitkellem dwar il-ħruġ biex partita bħal din tiġi organizzata, u meta ngħidlek partita u fixture bħal din, ma tistax tħares biss lejn il-parti li inti qed tilabhom, għaliex inti biex tilab darba home tfisser illi lab darba away ukoll. Jiena ma nafx tafux jew ma nafx xi ħadd x'tabdilux minn ġo moħħu illi meta ssifer illum il-ġurnata jidbil forsi ssifer permezz ta' charter flight. Dik tfisser 20 ta' elus ta' euro. Meta inti tiġi biex torganizza partita bħal din li ma ntlabitx ġewwa Amsterdam, ma ntlabitx ġewwa Groningen, tfissret eluf kbar ta' euro. Again, xi ħadd irid jagħmel tajjeb għalihom. Issa jiena mhux qed nippretendi li l-pubbliku sportiv Malti jagħmel tajjeb għall-ispejjeż tal-assoċjazzjoni, mhux dak li qed nisra nippretendi, mhux dak li qed ngħid, mhux dak li qed nisimgħu. Però rrid ngħid ukoll illi ir-realtà hija illi l-affarijiet evolvew, l-affarijiet imxew. U forsi fil-waqt illi dak li jkun huwa ġustifikat illi jilmentaw jgħid isma' il-prezz għall-partita bħal din huwa iktar onerous minn partiti oħrajn. Huwa minnu huwa stat ta' fatt. Ma tantx hemmx diskussjoni x'wieħed jagħmel. Però jekk wieħed joqgħod jaħseb ftit. Il-ġimgħa l-oħra ma rridx noħlin kollu tal-Lewis ma rridx noħlin kollu. Il-ġimgħa l-oħra kien hemm il-ġimgħa l-oħra kien hemm intervjenu ġewwa fuquni għax jiena naqbad ngħid ma nafx. Il-ġimgħa l-oħra kien hemm attività tal-massa fuq il-fosos. Kien hemm żewġ artisti tad-disajnijat li jiena ovvjament li jiena tifel tad-disajnijat ovvjament kienu żewġ artisti li jiena kienu jogħġbuni ħafna. Gigi D'Agostino kien hemm ukoll Robbie Williams. L-entry level tickets, l-entry level ġifieri dak il-prezz biex inti tmur tara dik il-partita, biex tmur tara dak il-kunċert, dak il-festival, kien l-entry level l-irħas wieħed ġifieri 100 euro. 100 euro. Żewġ artisti tad-disajnijiet. Kemm nagħlaq dibis. Back to the fair, ma ta' fuq dal-argumenti. Kemm nispiċċaħ biss u ma tgħidli trid. Ma tgħidli trid. Minuta ma, s'issa tkellim perfett. Sew. Imma ejja nżommu il-ħass mal-ħass u l-qarabali mal-qarabali. Ejja nitkellmu fuq il-futbol. Tieni ċans nispiċċaħ, u bagħad inkomplu. Il-futbol huwa entertainment business sur Parments. Le, naf li. Ir-realtà hija illum il-ġurnata l-kost tant huma eżaġerati, tant huma kbar, tant huma elevati, tant illum diffiċli tlaħħaq magħhom. Illi meta tagħmel il-komparattiv bejn dak li jsir ġo xtutna stess, dak li jsir fl-attivitajiet tal-massa ġo pajjiżna stess. Għaliex il-kost, whether it is u għalhekk ma naħsibx ma naqbilx miegħek li wieħed qed iħallet ħaġa oħra. Ir-realtà hija li jekk qed titkellem dwar costs biex inti torganizza attivitajiet bħal dawn, il-costs huma identiċi. Għaliex il-pulizija, jekk mhux pulizija qed jattendu l-istadja, jew mhux pulizija qed jattendu ġo attività tal-massa, jibqgħu l-istess pulizija, jibqgħu jitħallsu l-istess u ma hemmx differenza. Jekk inti qed titkellem dwar costs oħrajn anċillari marbuta ma' attivitajiet tal-massa, jibqgħu l-istess irrispettivament minn fejn jgħid. So, li qed nipprova ngħid huwa li hemm realtà wkoll parallela għal-realtà tal-kost kemm jiswew dik u l-ammonat. Illi hija realtà li dak li jkun ma jistax jiġora. Issa il-karba tan-nies ma naħsibx li it went unheeded, anzi, immedjatament provajna nindirizzaw. Però mbagħad hemm ukoll ċirkostanza u nagħlaq biha. Illi aħna norbitaw sens ta' regolamenti. U x'inhu huma dawn ir-regolamenti? Ir-regolamenti huma dawk maħruġa mill-UEFA marbuta mal-kompetizzjoni. Dal-każ, il-UEFA tkun qiegħda torganizza f'isem il-FIFA il-qualifiers. U meta inti qed titkellem dwar it-ticket prices, inti trid tassigura li l-prezzijiet tiegħek ikunu identiċi meta inti qed titkellem għas-sajt tal-Olanda, s-saħħa tal-argument, mas-sajt tal-Maltin. Like with like. Like with like. U għalfejn qed nagħmel dal-punt, għax jiena on social media u rajt ukoll kummenti illi s-sajt tal-Olanda qed tinbieħ 5 euro. Mhux vera, assolutament mhux vera, bl-iktar mod kategoriku. Niċħad u ngħidilha fake news, mhux vera, għaliex is-sajt tal-Olanda qed tinbieħ mill-FA Olandiża.
qed tinbieħ addirittura iktar prezz ola minn dak li qed inbihom ħafna għaliex huma qed jagħmlu markup fil-każ tagħhom f'żewġ binari kemm għal dawk li huma membri għal fan club tal-Orange kif ukoll għal dawk li mhumiex membri hemm markup sostanzjali u l-prezz huwa prattikament ta' €60 u mhux ta' 40 għall-istess ticket. 62.50 to be exact. Preċiż. So, iċ-ċirkostanza ili illum il-ġurnata rajna kif nindirizzaw, iċ-ċirkostanza hija li rriservajna 1000 ticket għal membri tagħna, meta ngħid il-membri tagħna għall-clubs tagħna u għal member associations, attwalment fi attività ta' member association bħalissa. Ma naħsibx li jiena kumpanija tajba l-uslu mill-language. Irriservajna 1000 ticket għat-tfal tan-nursery. Irriservajna wkoll numru ta' tickets li tajna permezz tal-kompetizzjonijiet li għamilna u li għadna qegħdin nagħmlu. Nagħtu, li ma noqgħodx nirreklamawha, imma nagħtu ħafna tickets kif nagħmlu f'kull partita, però partikolarment f'partiti bħal dawn tickets bil-corporate social responsibility tagħna, bil-programmi soċjali li għandna. So l-MFA għandha qalb għad-differenza ta' forsi dak li ħut jistgħu jasbu. Però ovvjament hemm ukoll obbligi kummerċjali, obbligi kontrattwali li għandna u li allura rridu nirbilanċjaw dawk li huma l-kontroll. Finalment, il-kritika nstemat, finalment il-kritika ġiet indirizzata u nagħmel l-appell għalil, appell qawwi tiegħi illi indipendentement mill-kontroversja, li l-kontroversja saret kontra l-Ingilterra għax jekk forsi l-memorja tagħna tkun qasira. Sentejn ilu wkoll kellna l-elementi li l-prezzijiet kienu għolin. U 4 snin ilu wkoll kellna l-elementi li l-prezzijiet kienu għolin. Forsi ma kienx voċifera daqskemm kienet din id-darba, għal realtà il-bitli, però bil-mod issa ta' kif il-prezzijiet ġew aġġustati bil-groupings li krejna, prattikament il-prezz biex inti tiġi tara il-partita ta' bejn Malta u Olanda ġiet iktar affordabbli milli kienet il-partita Malta kontra l-Ingilterra. Mela, Kajn għandu xi domandi għalik, Dr. Pajis, u mbagħad ukoll nisimgħu forsi tweġiba ta' Lewis għal dan l-intervent li għadek kemm għamiltek jogħġbok. Mela aktar mill-li domandi, jiena kont dak il-bniedem li kont qiegħed il-ground bħala bniedem li nħobb il-futbol ġifieri u insegwi u kemm jista' jkun mhux tal-li mmur il-ground jien tal-li nnissi tradizzjoni li għaddi li missieri di l-nifsi n-nissila l-udidi. U nagħmel mezz biex apparti li jkunu sportivi anke jkunu spettaturi. Mela, kont qiegħed il-ground u taf inti ġenituri nitkellmu. U qed nisma' dal-bniedem u beda jgħid jixtieq jiġi imma l-kwistjoni li finanzjarjament ma jistax. Min issa niddejaq minnkom hawnhekk kollha rġiel, jien bniedem ta' ħaddiem u nafx ġifieri meta tkun tixtieq xi ħaġa u tibki għaliha. U ħadd il-permess ta' Antonello tal-programm tal-membri l-oħra bottaw risposta tagħhom nixtieq ngħaddi dal-messaġġ. Biss at a condition. Ikun messaġġ ċivili kif fil-fatt kien. U apparti minn hekk nagħtu a right of reply. Għax fil-fatt għalhekk jiena meta bdejt ngħidlek issa qed naqbel ħafna miegħek fuq li qed tgħid. Il-messaġġ tagħna wasal. Grazzi tal-li smajtu l-messaġġ u wis iktar grazzi tal-li jien għalkemm illum hija f'pożizzjoni differenti, all right, li nista' u tin inverted commas iktar nagħmel ċerti affarijiet għax dan huwa prattikament kapriċċ, imma kont ta' leħen u wassal dan il-leħen li ma wax widnej torox. U ta' din, grazzi mill-qalb għan-nom ta' dawk kollha li b'din l-azzjoni li ħadtu għamiltu għalilu iktar aċċessibbli. Għax jiena nemmen aħna nitkellmu ħafna fuq l-aċċessibilità, imma l-aċċessibilità għandha tkun f'kull settur. Sfortunatament l-aċċessibilità aħna nassoċjawha biss ma' nies li għandhom abiltajiet differenti. Qed nitkellmu, ġifieri qed nitkellem mill-qalb issa u napprezza tu konsideru ukoll li naqbel ukoll li finally l-MFA mhux għaqda filantropika. Hija hemmhekk
u naqbel ħafna ma l-argument li ġibt inti Dr. Paris. Matthew, tajjem. All right, thanks. Matthew, naqbel ħafna iva. Edin hemm, ir-realtà hija realtà li we are limited kif inġibu l-flus u din hija tkun okkażjoni fejn aħna nistgħu isek tagħmel l-aħjar li tista' minna. Ta' dan nirringrazzjakom, dan kien ġifieri l-punt tal-luq tiegħi, naqbel ħafna il-ħajja dejjem tola l-kulħadd. Ifimni, mbagħad li rrid hija dina b'dan il-messaġġ li tajna lill-futbol. Għata għaddu tal-poplu. Jiena lija l-ikbar dnub li kien sar fid-dinja jsemmjulna l stess. L-ewwel dnub li rakkontant dnub tas-Superfja. Hawnhekk kien ħareġ messaġġ ċar li m'hemmx element ta' superfja, qegħdin hemm biex nisimgħu, qegħdin hemm biex kulħadd jimxi l qudiem. Grazzi lilek ta' ħinek, grazzi wkoll Lewis li jagħtaw u grazzi lid-direttur li jgħidlu jien ħanħu responsabilità li jien ħanwassal messaġġ u kif taf inti perswas il-messaġġ tiegħi kien għalkemm kien voċiveru ma kienx messaġġ pastas imma kien messaġġ ta' dialogu fejn tlabna il-messaġġ tant niżel ukoll tajjeb anke għalikom li intom ħadtu azzjoni u ħdimtu fuqu u ma nistax hawnhekk ma nirringrazzjakomx talli iva. Tajtu każ u intlaħaq kompromess. U ta' dan nirringrazzjakom. Fuq il-ħaġa l-oħra ma stajx naqbel miegħek għax hemm differenza bejn il-futbol u l-kantanti, imma inti provajt tuża dik il-metodu ta' comparison. Per eżempju, għana metet li Karl il-pulizija lew, bħalma lew għal-kunċert ta' Michael Jackson, etc. You're right. Per eżempju, tgħid li Karl, il-securities u li tilhom il-paga. You're right. U imma finalment jien nemmen li dejjem hekk tallim fil-ħajja tiegħi. Anka per eżempju, jien qed nidaf kontra s-social media, nara ċerti nies ta' tribu l-ħamra u ta' tribu l-blu jagħtu u jitqatlu. Come on. Ejja naslu għal-kompromess. Għax jien nemmen li bil-kelma tajba toħroġ il-farm it-toqba. U ta' dan jien nirringrazzjakom. Lewis. Grazzi għasma l-kumment fijak. Lewis. Mela, jina l-ewwel qed insellem il-Matthew u l-Kallu li Antonello, grazzi tal-istedina. Tixtieq insemmi xi ħaġa li semma Matthew fil-bidu. Matthew żgur jifhimna bħala supporters kif qalu kien wieħed mill-fundaturi li miegħi beda Southend Core, meta kien għadu mal-KSU, vodiri, jekk hemm bliedem jista' jifhem il-karba tas-sapporti jew xi nuqqasijiet jew xi messaġġi meta huwa il-persuna li magħha tista' tikkomunika u tiddialoga. Aħna meta ħarġu prezzijiet, anke aħna konna ovvjament xokkjati sa ċertu punt pa' speċi u l-ammont ta' messaġġi li batuna Southend Core li aħna għandna bżonn qajmu leħenna għandirdu jekk hemm bżonn ma narmawx, jekk hemm bżonn nagħmlu hekk. Aħna fl-aħħar mill-aħħar maħniex grupp li qegħdin hemmhekk biex inkissru l-ambjent jew nkella biex imorru nġidu mal-MFA. Għandna l-vuċi tagħna, nużawha, niddialogaw, sibna dejjem il-Dr. Paris biex lest li jismana u npoġġu flimkien u ndiskutu kif għamilna. Meta semmejnilu x'inhuma il-problemi x'in il-karba l-iktar kif semmaw tal-familji u nifhimhom, għax fl-aħħar mill-aħħar il-futbol huwa the poor people's game li kulħadd jista' jilagħbu l-futbol sewwa. Matthew poġġa bil-qiegħda, ħareġ bi pjan u attekiljena din il-problema mill-ewwel. Jiena fejn weġġa għax ma ninsawx ħaġa Antonello. Da l-affarijiet iġbhom bidejna stess aħna tal-Maltita. Mela ġej l-Olanda, ground mimli. Meta nilagħbu ma' San Marino jew mal-Faroe Islands, għax m'għandux ikollna ground mimli. Prosit, Lewis. Prosit. Għax m'għandux, aħna pajjiż ta' 600,000 ruħ kemm din issa, stadium ta' 18,000 ruħ, maħniex kapaċi nimlew ħadd-tim nazzjonali Malti. Mela inti xejn tagħmel ġej sapporti għal Malta jew ġej biex tara l-Olanda. U dik id-domanda tiegħi jiena. Lewis. Sorry, waqqaftek. U jiena hemmhekk irrabjajt. Jien qedtilhom ara ma jipprovax xi ħadd jieħu sopravvent fuq l-argument li tajtni. Mela San Marino, Malta, forsi ħankun it-tifel hekk qedlu, għalli għax San Marino, qedlu llum immorru, għalli waj. Qedlu llum immorru, qedlu għax idhom hemm ċasa niskurjaw ħadu pjaċir. U Karl jekk kont hemm il-sess u l-enclosure kien minnu kien kważi mimla, però ma kienx mill-Maltita, kien mimla ħafna barranin.
ħallini, sorry, Luke. Mela mek jina mek jeweġġa. Mek jeweġġa. Mela lamma dekol logħba friendly jew anka logħba kompetittiva bit-10 euro ma nimlewx il-ground. U issa ġejja mal-Olanda u l-prezz forsi kemm iktar oli għax l-Olanda wkoll qed tippretendi li jkun ta' 10 euro, qed tippretendi inti li ma tiġix għall-logħbiet iż-żgħar fejn għandek bżonn fejn nazzjonal għandu bżonn is-support u waħda ġini għatim l-kbar biss. Jiena dispeċini mbagħad minn naħa l-oħra, dispeċini mhux għall-eluf ta' dak ftit mijiet għax fi pijiet isnejdilhom li jsegwu it-tim nazzjonali xemx xita bartu kesħa. Sewa, dak iħossa lihom, għax dak ver jiena għed minn dawk li fl-aħħar 35 sena, ironikament kull ma tlif partita waħda t-tim nazzjonali li kienet l-aħħar waħda mal-Finlandja, għax kelli biex familjari ma sax nettendi. Jiena dak in-nies dispeċini l-hom vera. Imma li tajli u tajjarni fuq social media, inti li qatt ma tlajt il-ground tal-Malta, anzi dejjem tajjarni kontra Malta, u sa tippretendi li inti grib biljett bit-10 euro biex tal-Malta Olanda. Imma għalhekk qed il-ġebla aħna nġibu fuq sajna u għajna fuq sajna, għax jinnipretendi li kollu bħala nazzjonal, il-ground ikun mimli. U kif spjega sew il-Dr. Paris, jekk il-ground ikun mimli kull logħba, m'għandniex bżonn niflejtjaw il-kost biex nipprovaw niġbru il-flus minn logħba waħda. Huwa possibbli ġejsi il-block tickets kif kien jsir fi żmieni? Dik tal-gold card hija ma ninsewx B'limitazzjoni però. Il-problema hija illi il-gold card fil-waqt li inti tista' tagħmel vantaġġ minnha u tikkrea l-loyalty scheme, il-metodu ta' kif kienet toħroġ fil-passat jiena issa nitkellem bħal-avukat, naħseb li ma tkunx in-linja ma' dawk li huma r-regolamenti tal-UEFA. Naħseb li it needs to be retaught dwar kif issir biex nassiguraw li ma naqrawx fawl tal-regolamenti tal-UEFA. So, in my opinion, ma naħsibx li tinkwadra dawk li huma ir-regolamenti kif kienu fil-passat, li mhux qed ngħidlek li fil-futur ma ssirx, imma trid issir forma differenti għal dak kif kienu issir fil-passat. Mela għandna xi messaġġi ħalli naqrawhom ftit ħalli mbagħad anki Dr. Paris li għandu pen ma' Matthew għajdu li Matthew, Antonella, inti tafni ilek tafni ħafna. Eżatt. Mela għandna xi messaġġ hawnhekk Joseph Magri l-MFA bir-rispett kollu trid tara ċertu azzjonijiet li jittieħdu llum qabel għada. Inkella l-futbol Malti se jereq. Stephen Saliba qed jgħidilna Lazio Torino enclosure 55 euro. Malta Olanda mhux enclosure 80 euro. Klomar Brinkat qed jgħid ukoll li mal-Olanda Malta jalla tagħmel logħba kbira għalkemm ġejja telfa biss jekk irridu nies fil-ground tal-logħbiet tan-nazzjonal il-prezzijiet ma jistgħux ikunu eżaġerati. Tislija minn supporter interist li rajt illi tat-tenistilla jintrebaħ kontrihom. Mela, nevitaw dak il-kumment finali ta' Klomar. Forsi tliet weġeb naqra daw il-kummenti. Matthew. Ifhem, jiena nerġa' ngħid ma tantx għandi wisċiet il-padakrija qabel. Jiena nifhem, nissimpatizza, ngħadet dak kollu illi ntqal, dak li kien ġenwin, dak li ma kienx ġenwin, nipprova kemm jista' jkun niskartaħu laqqas nagħti kasu, però nagħmel appell wieħed u ħalli naqgħod ma' Lewis Howard. Nispera li dawk li kummentaw kemm għall-partita kontra l-Olanda u kemm għall-partita forsi meta tiġi il-prezz irħas il-logħba kontra l-Bosnia 10 euro minn il-tiġi, 5 euro minn ikun xtara tickets ta' l-Olanda. ċowe li għandna diffikultà ta' prezz. U għandi nifhem li kull min ikkummenta kontra il-pricing policy ta' Malta, Olanda, qed nifhem mhux hekk li se jagħmlu għall-partita Malta kontra l-Nispera. Mela, grazzi Dr. Paris Grazzi lilkom, grazzi tal-opportunità u nieħu l-okkażjoni biex għandi ringrazzja lilek Antonella tal-istedin. Tu nirringrazzja l-Southend Court, Lewis u l-tim kollu tiegħu li jagħmlu xogħol imprezzabbli. Laqas nifmu, laqas tifmu, laqas jien ma nifhem x'tib ta' livell ta' paċenzja, ta' assistenza jagħmlu sew nirringrazzjahom għaliex dak li jagħmlu huwa enormi. Nirringrazzja wkoll lil Karl sur Pizani, Parnis. Kif? Għalek jien bidna ekstra. Nirringrazzjak għaliex fimt il-messaġġ tiegħek kien ġenwin, ħadd biex nisimgħu
Illum id-dialogu fil-ħajja iwassal lejn riżultati aħjar. Il-ġlied u l-argumenti, it-tajjir u l-klim fil-vojt ibedna minn xulxin. Fil-waqt il-dialogu ġibna viċin ta' xulxin, ġibna viċin biex ikonna diskussjoni aħjar u ġibna biex ikonna riżultati aħjar. U allura nirringrazzjak għal-mod ta' kif interessat il-ment tiegħek, nirringrazzjak tal-li inti mhux faħħartax ma nasfija kwistjoni ta' tifħiri, ma' kwistjoni ta' li femt l-azzjonijiet li għamilna u femt żgur iktar minn hekk l-azzjonijiet li ħadna biex nirremedjaw. Onestament, I wanted to be the voice ta' dawk in-nies li forsi m'għandhomx leħen at a condition that the MFA or those li huma involved ikollhom a right of reply. Għax mhux sew bniedem jiġi jgħid ċerti affarijiet u dan, pereżempju, hawn nies ħappjaċir li ħriġ biha inti mal-ewwel nies nsostni li l-MFA mhix għaqda filantropika, tu għandha l-ispejjeż tagħha u trieħe inti għamilt awareness, all right, tal-affarijiet u d-diffikultajiet li ltaqgħu magħhom assoċjazzjonijiet oħra. Issa għandek ċerti nies they afford jistgħu anke jagħmluha b'xejn għax ikollhom bilanċ fil-kolba tagħhom, imma f'dan każ mbagħad finally intom għandek is-supply u d-demand. Allura il-kelma ta' profitta ruħek mhux sabiħa għax fi implikazzjonijiet koroħ fil-lingwa Maltija, ma tieħu l-okkażjoni mbagħad biex okkażjoni bħal di timmonetizza kemm jista' jkun. Apparti minn hekk bilt ħafna mal-Lewis, dik waħda mill-weġġat tiegħi hija di li inti għandek issegwi it-tim Malti dejjem. Jien weġġajt mort nara Malta San Marino, all right. Logħba tal-kampjonat Premier Malti ġiri kien hemm iktar? Mhux uġieħ dik. Dik hija ilha battalja għal dal-aħħar 13 sena kemm waħqin bħala grupp, imma sfortunatament il-Malti dak hu tim nazzjonali moħħu biex kritika u meta tim nazzjonali vera kellu bżonn is-supporter Malti warajh ma sabux. Mela, qabel ma tkomplu diskussjoni, ma nafx hekk Dr. Paris ħallikom għax irid nagħmel intervent. Eżattament, nirringrazzjak tal-programm tagħna tal-lejla. Ciao, grazzi ħafna. Forza Malta dejjem. Dejjem. U taf x'inħossu kollu la arġajna qbiżna f'da d-diskut. Mort nara l-Inter ma' Real Madrid, kemm ġietek minn 100, il-qadisa Madonna. Allura qed tara żejda daw l-affarijiet. Ħanejlek, Karl, jiena jekk għandek tissamur ila li min jaffordja jmur jara l-Inter mal Madrid kull ġimgħa sewwa jagħmel, sewwa. Però fil-verità ħafna nies ukoll ma jmorrux jaraw Inter u Madrid, tifhem diri ma nistax niġġeneralizzaw għax dak iħallsu 800 biljett allura. Fadri qed naħsbu wkoll f'dak li bniedem li vera jħobb il-futbol u vera forsi ma għandux biex jew jaffordja tal-familja sħiħa biex jara l-partita nazzjonali f'dak każ mal-Olanda għax il-logħbiet l-oħrajn dejjem kienu kważi prezzijiet raġonevoli abbordabli, tifhem? Però f'dan il-każ vera il-prezz kien iktar ogħla mis-sotu. Bekk ħadd pjaċiri meta restaqna dal-imment aħna ma' Matthew Paris, mal-ewwel poġġejna fuq mejda miegħu, mal-ewwel ħareġ bid-draf x'nistgħu nagħmlu nagħmlux, u bekk kif qal Matthew sew din rifhmu għan-nies li bil-prezzijiet il-ġodda tal-frek tal-family pack jew anke grupp għax dak mhux bil-fors familja tkun grupp. Sewa u dan. Il-beljiet għal-qas wara l-lasta, ħiġna wara l-lasta fl-aħħar mill-aħħar nista' nitkellem, ġi irħas milli kien mal-Ingilterra. L-Ingilterra jekk mhux sejjer żball jekk kien ir-right sew grafika u ħanerġgħu kien 30 euro. Kien 30 euro. Issa bil-family pack biljett wara l-lasta ġi jiswa xi 26 euro. Tevu dir da, nerġa' ngħid family pack ma tissirx bissieru żewġ tfal irdu jitilgħu. Tista' jkun 4 ħbieb, 3 ħbieb, 4 ġuventuri jingħadu flimkien u jixtru bietti flimkien. Wadri dak huwa wadri family pack, stroke, group packages as well. Li rid ngħid, nerġa' nsostni ħafna. Hemm barra nies aħna jaħsbuna li Southern Group, li Southern Core magħmul minn xi 1000 ruħ li kollha jaħdmu kollha għaddejjin, mhux dak il-fatt. Aħna din grupp ta' reġiel issa x'issa qed nikbru wkoll jiena ħanalaq li daw 50 sena issa li bil-grupp 18 sena.
Pero daw it-tfal, daw il-ħbib, daw il-għada, jiddedikaw ruħom u l-ħin tagħhom jieħdu offijiet mix-xogħol, jieħdu l-lif mix-xogħol, jitilfu l-overtime biex jiġi jarmaw il-ground u jżarmaw il-ground. Da mhux biex intu pjaċir, jew pjaċir Luis Ġusna, jew pjaċir Mark il-ħabib tiegħi, jew Brian, da biex nagħtu pjaċir l-ħaddieħor. U meta aħna hemm weġġa, u meta aħna nagħmlu l-appell, u da l-appell jaqa' fuq id-nej torox, bħala grupp tħossok ma jiena għalfejn nagħmel x-xogħol kollu, jkollok abtit taqbad iċ-ċavetta tal-kamra u tarmi kollox. Dan għan nagħmlu sempliċement appell. Żarma għajnuna żarma wara l-logħba għax hemmhekk għandna satejn oħra, jkun sar 11 ta' bilej. Ma tarax nies jiġi jgħinuk. U hawnhekk nixtieq napprofitta biex nagħmel appell. Il-logħba fost il-ġimgħa, jekk hemm xi żgħażagħ jew xi nies jistgħu jiġu dikinhar tal-logħba filgħodu jgħinuna biex narmaw il-koreografija, jekk joġobkom qablu kuntatt miegħu u ejjew għajnuna x'għandna bżonn għajnuna. Il-volontarija qed jonqos hawn Malta, aħna volontari ma tħallsux, anzi, u kien hemm ukoll minn anke għajarna, mhux nsom semmi jismi ma kien hemm bniedem ukoll għall-isma' għalintkom moħħkom is-sriħa għax il-programm xejn. Sewwa, dan huwa komment li għatlus ma għatlus ma għatlu meta tiddeċidi li tieħu l-lif, titlef il-flus mix-xogħol, toħroġ il-flus mill-but, tiġi tqatta' ħin hawnhekk tarma u żarma u x'naf x'jiena, mbagħad jiena bet intjuri bil-qatt kollu, anzi qed tagħmel appell, min jiġi jgħinna għandna ftit numru żgħir ta' biljetti li tawhomna l-MFA apposta u lest intihom biljetti bħala grazzi. U dan għażek qegħdin aħna nitolbu l-għajnuna tal-pubbliku minn barra, ma nixa ngħidlek, maħniex xi grupp ta' 1000 ruħ, 100 ruħ, ta' din ftit. Issa del kol mhux xi grupp kbir, però nagħmlu minn kollox biex nippruvaw naqajmu atmosfera fil-ground. Għal grazzja tal-Alla ilna 18 sena mhux tajta biex grupp jibqa' 18 sena, it's not a joke, speċjalment fil-futbol Malti, speċjalment fil-Nazzjonal Malti, li kif kulħadd jaf riżultati ma tantx ikunu favorina. Però nixtiequ li kulem iktar attività minn membri li jiġu jippruvaw minn nies hemm barra li jippruvaw jiġu jtuna daqqatit. Dak huwa l-appell tiegħek. Mela, grazzi Luis, grazzi Karl tal-intervent tagħkom fil-programm tal-lejla, grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna Beauty Wisdom, il-Katalana hija bet Paper Avenue u The Barber u minħeġġkom biex tużaw l-sponsors tagħna għaliex indiretta minn tkun qegħdin tgħinu l-Kamra Sportiva tagħmel iżjed programmi ta' dan il-livell. Dan il-programm u daqsi oħra jkun ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tidħlu hemmhekk u tagħmlu subscribe ħalli ma titilfux xejn mill-programmi kollha li qegħdin noħorġu. Il-programm li jmisser ikun il-ħames se jkun żewġ programmi. F'nofsinhar jien Carlo Roberto nagħmlu l-programm Itbassir fejn nitkellmu fuq il-lobiet ta' tmiem il-ġimgħa minnaħa tal-futbol lokali u futbol internazzjonali. Fid-disa jirritorna Formula Predictor fejn id-darba jien Wayne Mikallef nipprevedu il-Grand Prix ta' Singapore tal-Formula 1. Grazzi tal-li l-lejla inaqadtu magħna, il-lejl it-tajjeb, ħodu ħsieb, botta u risposta ovvjament jirritorna bħallu l-ġimgħa fl-istess ħin.